Ifhem l-esperjenza tiegħek fil-villa kienet naqtoppa, biex inkunu għedna kollox, taħseb. Nikel. Le, mux dejjem kont inqaxxa. Zomma fil-kas tagħha tanda meftitem ġew li s-sufraq se għaddela. ċajta u spiċċajt waqajt. Niġri wara kjon. Sinjuri nilqawkom għalla Fajland, illum program b'siq waħda. ċi, program seq waħda. Għaxġina le, allora b'siq waħda. All right. Senjuri, fil-fatt ħan intervistaw l-Lea u min ħaj intervista? Il-teletubi ħankunu nafu għalfej qiegħda b'siq waħda. Sinjuri likom Jason u Joshua mit-teletubi. So the conversation vera flowy, it's not difficult mi biex tagħmel conversation. Ħares Lea. Lea qed inħares ji. Kemm int vojt. Jo mhux daqs Elwin, Naqbel. X'fija di, Il-ħamsa law. Ċak x'għandek f'sobek? Nara, vera, x'għandek? Olina di frejk. Dik it-tajba l-oħra. X'għamilt? Daw spare parts ħarġu mill-villa. Ta' vera. Isma' kif qed tħossok issa li qiegħda barra mill-villa? Tajjeb ħafna. Eċitata tal-futur. Ifhem l-esperjenza tiegħek fil-villa kienet naqtoppa, biex inkunu għedna kollox, taħseb. Naqbel 100%. Isma' Malta kollha staqsiet biex il-Madonna weġġajt. ċajta u spiċċajt waqajt. Niġri wara kjon. Tiġri wara kjon. Nifrok niġri warajku. Minti għalih tħalt għal-kjon? Ija, l-għoja l-kjon. Ma bad tibda tbiddelna għafemtek. Isma' issa li issa l-avventura tal-villa spiċċat. Għax ma tikkonsidrax toħroġ għal-politika bħalissa żmienu, Ma tħajjarnix politika. Imma meta kont fil-villa number 2 hemmhekk fuq is-sufan, tajjeb għamilt 4 speeches minn dawk li qajmunna s-suf, Eżeġerat għajmituli is-suf. Is-suf. Ija, so. Kif ħass jimportantom it-tnej għajt? Kemm gustuża. Ma lek titlef di frek int. Għajt, ħallina mitċajt, ma kont isek fost in-nisa, isek dejjem kont taf x'inti tajt int. Bux dejjem sewwa, ġieli bdew joħorġu kliem blamment. Imma nafxina ngħid u tajli ma nafxin ngħid. Le, anzi, vera Anzi, bil-kontret, li għalleta għandek, kemm għandek 7 kemm għandek? 21. 21, insomma, tider vera taf matura, fimt? Għajdu, Thank you. Tibżal għana ġaġora l-ura propja. Isma, peress li kontu tamlu ġurnata sħiħa bil-malja. Ma kontu naf tixxawtu jew hekk. Ifhem, bej ħinu ieħor titħol tinħaserna u ma biex ħadd tagħmel ġurnata. Kont titfallu naqbad tutri. U bħala suf, kont għaxar kull-jum biex jider dem li tider kif Nikel. Le, mux dejjem kont inqaxxa. Zomma fil-kas taħħa tanda meftitem ġew li s-sufraq se għattela. Jista' jkun ukoll. Għalek, Possibbli. għallom meħħax spuntak. Isma, kemmu diffiċli għażu kalla Vajlen? Mhux ħafna ta'. U vera. Thank you ta'. Biex ħaslu li. In general, I think, somma jinto ġobni da inti. Ija. Isma, change subject. Etħosna a connection. Noħsana. Issa hawnhekk batu. Hawnhekk is-soltu ma naqbab xejn bil-mobile jien, ma insomma bħala. Isma' Selwyn għamel żmien iffissa fuqek ukoll. Issa meta ngħidu żmien, ġifieri fil-każ ta' Selwyn ikunu ftit minuti sewwa. Għax u taf kif jeqleb minn ħaġa l-oħra, minn tfajla l-oħra. Isu switcher. Issa minna u barra fajnejna jidher ftit fit. Ftit. Klingi kifett inti fil-verità. Fil-verità, u fit jew le? Ija, una. Mux fit. Imma una too much. Ja lo. Hor, pastas. Dik il-kelma prosi. Thank, jiena li tantu fit, li l-oħrajn kienu jagħmlu training biex ikunu fit. U laqas għandu għalfejn daqs kemmu fit. Kemm inti demer sorrier. Meta ġejtu lura mill-villa t-tini waħda, u dertu deħlin iskom lejti, maw, tin, deħlin il-ġewwa tajjeb. Għaliex kontu rrabjati daqshekk? Imqabż kontu.
Ifhem, jien ma kontx irrabjata, ma kellix għalfejn kun irrabjata lej ħadd. Inti ma kontx irrabjata, kont soppa. Eżatt, jien kont soppa, ma stajx nimxi, imma l-oħrajn ma tihom xortu għal kollhom in-nervi. Tara il-tiegħek ma mara oħra, ma nsibx tieħu gost. Imma mbagħad wara ġi sekondi kulħadd spiċċa jintredna. Ġek jagħmlu, ma? It's Love Island. All right, almenu jekk xejn tidobba reda minn hemm ġew. Fl-aħħar spiċċajt barra. Missu bil li kien hemm. Min kont qed tispera li se jażlek kieku kellu jażlek xi ħadd? Asnaf. Asuma ma kienu jafu mażlux. Imma insomma, isma' Lea, grazzi tal-li ġejt. Thank you Aħna tal-istedina. nawgurawlek li ssib l-imħabba Nisperaw. u jirna xek biħ il-proprjetà dik importanti iktar mill-imħabba kultant. Tajjeb għax da x'inhi imħabba minn dar, jekk ngħid jien. Insomma, mhux se ngħidlek breakelek għax inti ħodna fil-kelma u tagħmilha. Isma' tal-aħħar biex irnexxielek tintreda ma' xi ħadd hemm ġew. Ija ta' Rajta jien. ma Clinton. Tintreda miegħi jew barra. Waqtaw, sinjuri, l-intervista tal-aqgħu, grazzi Lea, grazzi Lea. Thank you.